Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwaslhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Hector Sherry, il-kanċillier tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem il-mulejn ilqa' lil kull wieħed u waħda minna f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa, f'din l-isbaħ talba li nistgħu nagħmlu flimkien lil Alla. Alla li jagħtina lilu nnifsu u jallimna kif aħna nagħtu lilna nfusna lil xulxin. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna nindmu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' ferħ u ta' ratti l-ħajr. Int li kollok tiba l-qajt il-foqra u l-midinbin, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati jiena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari bil-ktieb tal-profeta Hosea. Iżrael dilja kollha frijaj tagħmel ħafna frott. Aktar ma kellu frott, aktar bena altari. Aktar ma kienet tagħti l-art,
aktar sebbaħ il-plier sagri. Qalbhom mifruda fi anfisha u issa ikollhom ipattu. U Alla li se jkissrilhom l-altari u jfarkilhom il-plieri sagri tagħhom. Għax issa huma jgħidu m'hemmx sultan għalina, aħna ma nibżgħux mill-mulej. X'jista' jagħmlilna s-sultan? Intemmet Samarija, is-sultan tagħha bħal laqxa f'wiċċ l-ilma. Jiġġarfu s-santwarji fuq l-għoljiet tal-ħażen, id-dnub ta' Iżrael. Xewk u għollieq qatt jinbet fuq l-altari tagħhom. Qatt jgħidu lill-muntanji għattuna u lill-għoljiet ordmuna. Iżraw għalikom il-ġustizzja u taħżdu l-frott tat-tieba. Qasqu l-art il-mistrieħa, għax wasal żmien li jfittxu l-mulej sakemm jiġi u jibgħat ix-xita tas-sewwa fuqhom. Il-kelma tal-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Għannulu u doqqulu x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahweh hu Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel Xmun jgħidulu Pietru, uħuh Indri, u Ġagbu ta' Zebedew, uħuh Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħathom b'dawn l-ordnijiet. Taqbdux triq il-pagani u tidħlux f'belt tas-Sammaritani. Imma qabel xejn morru fittxu n-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'din is-silta li għadha kemm ġiet imxandra lilna, għandna dan l-episodju fejn l-Evanġelista jagħtina l-ismijiet ta' 12 l-apostlu. Hawnhekk m'għandniex is-sejħat individwali tagħhom, xi sejħat insibuhom f'postijiet oħrajn fl-Evanġelju bħal meta Ġesu sejjaħ lil Xmun u l-ħuħ Indri li kienu qegħdin jistadu. U mbagħad sejjaħ lil Ġagbu u l-Ġwanni li wkoll kienu qegħdin jistadu.
U wkoll insibu fl-istess Evanġelu skont San Mattew meta Ġesu sejjaħ lil Levi Mattew li kien qed jiġbor it-taxxi. Dawk huma sejħat individwali tagħhom. Hawnhekk għandna l-ismijiet tagħhom u għandna fatt interessanti li Ġesu jibgħathom u iseħħibhom fil-missjoni tiegħu. Ġesu jagħtihom is-seta li ikeċċu l-ispirti ħżiena u jfejqu l-morda. Issa Ġesu anki lilna wkoll jixtieq iseħħibna fil-missjoni tiegħu. Kulħadd skont kif jista', kulħadd skont is-sejħa li għandu. Int li int nisrani, nisranija għandek sem f'dak li l-mulej jixtieqek tagħmel. Kif? Bl-eżempju tiegħek, bix-xhieda li tagħti, b'xi kelma ta' ġid. Anki jekk inti forsi ġewwa ma tiflaħx, marit, anzjan, il-mulej ukoll għandu missjoni għalik. U l-mulej allura qiegħed isieħbek biex inti tagħti xhieda tal-aħbar it-tajba li hu iwaslilna. Mhux b'affarijiet kbar tafux, anki bl-iktar affarijiet żgħar, bil-paċenzja li nieħdu b'xulxin, b'kelma ta' ġid. Forsi kelma tkun ħatajda, tkun kelma jibsa ma tajdix. Hemmhekk ukoll inti qed tagħti xhieda. U dan kollu kif jiġri fina? Kif jiġri? Jiġri billi aħna nkunu qrib tal-mulej Ġesu. Kemm isabiħ dik il-kelma li smajna kemm fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Osea, kif ukoll fis-Salm. Fitxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. X'hemm miżbaħ milli tfittex wiċċ il-mulej. X'jiġifieri tfittex wiċċ il-mulej? Ifisser li tisma' b'attenzjoni l-kelma tiegħu kif qed tagħmel bħalissa. Ifisser li tagħmel il-ġid. Ifisser li tkun qrib tiegħu. Tfittex wiċċ il-mulej ifisser li inti jkollok qalbek qrib il-qalb tiegħu. U eżiż tiegħi, x'hemm isbaħ minn hekk, x'hemm aħjar minn hekk, mela ejjew nfittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ejjew flimkien nirresqu t-talbiet tagħna lill-mulej konvinti li hu jismana. Nitolbuk mulej għalina l-koll, għall-insara kollha biex aħna kull fejn inkunu narfu nagħtu xhieda tal-aħbar it-tajba li kontinwament taslilna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej, anzi nkomplu nitolbu bi ħrara kbira mingħajr ma naqtaw qalbna għal paċi fid-dinja. Mulej miss il-qlub tal-mexxejja, miss il-qlub tal-popli biex dawn jarfu u jirrealizzaw li it-triq tal-progress mhix it-triq tal-gwerra imma t-triq tal-armonija u l-paċi u li nkunu waħwa fl-imkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fil-morda kollha, f'dawk li qegħdin waħedhom, fil-morda li qegħdin jirċievu kura anke barra minn pajjiżna biex inti mulej tgħinhom il-koll u tlaqqahom ma' nies ġenerużi u professjonisti li jgħinuhom bl-aħjar mod. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru wkoll fl-eżis mejtin kollha tagħna biex int mulej tagħtihom li jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej missier Qaddiż dawn it-talbiet u ħafna talb ieħor li hemm f'qalbna bħalissa. U għatina l-grazzja biex illum u kuljum infittxu l-wiċċek li kien kollu, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija saffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lill-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Iksewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier ta' tjieba bla qies li nroddulek ħajr u nlisnulek innu ta' glorja u ta' tifħir. Għaliex bil-kelma tal-Evanġelju ta' ibnek waqqaft knisja waħda mill-popli l-ilsna u n-nazzjonijiet kollha. U biha ma taqaf qatt tiġbor flimkien il-popli kollha bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja. I tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek u bla qiegħda twassal lil kulħadd it-tama ħinja tas-saltna tiegħek u tiddi bħala sinjal tal-fedeltà tiegħek li inti wetna għal dejjem f'Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-qtajja kollha tas-sema infaħruk għal dejjem fuq l-art waqt li bleħen wieħed mal-Knisja kollha ngħidulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint u ta' min isebħek, u Alla kollok imħabba għal bnedmin li dejjem taqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbirek tas-sew ibnek li jinsab f'nofsna għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk missier kollok ħnina biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier Qaddis aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għal passjoni u l-mewt fuq is-salib u għal glorja tal-qawmien għal ħajja u qedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi inħabbru l-emil ta' mħabtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabtek. Għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu.
ġeddet mulej bid-dawl tal-Evanġelju il-Knisja li hija hawn f'Malta. Wettaq ir-rabta tal-għaqda bejn il-fidili u r-rajja tal-poplu tiegħek. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha biex il-poplu tiegħek imġarrab mit-tilwin f'din id-dinja jiddi b'sinjal profetiku tal-għaqda u l-ftehim. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll atina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek. Mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa, il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarrabnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu maħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Grazzi Sinjur Alla u Waffirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Alla ta' kull faraġġ imexxikom fis-slim tiegħu u jagħtikom il-ġid tal-barka tiegħu. Amen. Amen. Jeħliskom dejjem minn kull taħbit u jwettaqkom fl-imħabba tiegħu. Amen. Amen. Ikatrilkom it-tama u l-fidu l-imħabba biex tagħmlu t-tajjeb tul ħajjitkom kollha u taslu fil-għena ta' dejjem. Amen. U jberiħkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbir kull mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija li timtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkunata reġina tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina o pija o ħelwa Verġi Marija skont il-femiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejnija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen.
nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju, għatihom omulej il-mistrik ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddifrihom. jistrieħu ma fil-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om iżjed safja, itlob għalina, Om iżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġe, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista menar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denji. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-għalina.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.